Waqt l-aħħar mass gathering li sar fraħal ġdid, Steve Ellull spjega kif din il-kampanja elettorali urid aktar minn qatt qabel id-differenza bejn żewġ partiti politiċi fejn ħadd ieħor jiddikjara gwerra qaddisa fuq Maltin filwaqt li l-Partit Laburista qed ipoġġi l quddiem il-bajda u l-ħamra ta' pajjiżna. Il-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew stqar li fil-ġranet li fadal irridu nkomplu nikkonvinċu aktar nies li vot għall-Partit Laburista u l-unika garanzija favur Malta aktar b'saħħitha. Ħadd ieħor irid jifret għax mifrut, ħadd ieħor irid ikisser għax imkisser u aħna naħdmu għall-għaqda kuljum. Kuljum! Sija wara oħra f'dil kampanja ngħinu lil xulxin. Nieħdu ħsieb xulxin. Ellull fisser kif il-kampanja tiegħu laqgħatu mas-setturi kollha tas-soċjetà Maltija fejn kien ma' dawn kollha li tfasslet it-triq quddiem u l-kol jinsabu kburin b'dak li nkiseb determinati li jitranġa fejn hemm bżonn. Semma kif fil-5 li ġejjin fl-Ewropa irid ikollna membri parlamentari kompetenti mimlija enerġija kapaċi jinnegozjaw u jafu kif iġibu l-aħjar lejn Malta Għawdex u għalhekk li sostna li jibqa' appell wieħed ċar dik li hemm bżonn l-għajnuna ta' kulħadd. Jekk tridu li Malta pajjiżna tibqa' timxi il-qoddim irridukom kollha magħna biex fit-8 ta' Ġunju li ġej nagħtu suċċess ieħor lill-Prim Ministru tagħna Dr. Roberta Bela, nagħtu suċċess lilkom, lil Maltin u l-Awċin kollha għax għalina Malta tiġi l-ewwel u qabel kollox! Waqt din l-attività tkellmet mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela fejn qalet li Steve Ellull qed ikun fuq quddiem nett bħala vuċi b'saħħitha ħafna favur pajjiżna fissitu bħala politiku li jisma' b'mod attiv u li l-esperjenza tiegħu fil-finanzi u fil-qasam ambjentali tgħinu jaħdem għal Malta u Għawdex. Waqt intervent li ta' l-Ewroparlamentari Laburista Eliksa Ċussaliba fisser lil Steve Ellull bħala kandidat eċċellenti u qal li jixtiequ ikun parti mit-tim ta' rappreżentanti fil-Parlament Ewropew hekk kif hemm bżonn ta' nies ta' kwalità, Laburisti ta' veru u li jġibu dejjem lil pajjiżna l-ewwel u qabel kollox. Tkellmu wkoll il-Ministru Clifton Grima kif ukoll l-opinjonista Jeremy Camilleri fejn minn barra li semmu il-valuri sodi li jħaddan Steve Ellull rimarkaw li hemm bżonn ta' nies bħalu fil-Parlament Ewropew biex ikun hemm min kapaċi jiffaċċja l-isfidi u jitkellem f'isimna lkoll.